Tkompli tikber kritika lejn it-tmexxija Laburista, din id-darba lejn in-nuqqas ta' informazzjoni li l-Prim Ministru, il-Ministri u segretarji parlamentari Laburisti suppost kellhom jagħtu f'mijiet ta' mistoqsijiet parlamentari li sarulhom. Fl-aħħar ġimgħat ħareġ kif il-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministri u segretarji parlamentari ma wiġbux 750 mistoqsija parlamentari magħmula lilhom fil-Parlament mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Jirriżulta li l-aktar Ministru li ma wiġibx mistoqsijiet u l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima b'173 mistoqsija mhux imwieġba. Isegwih hemm il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo li ma weġibx 77 mistoqsija parlamentari. Fil-waqt li l-Ministri Anton Refolo u Aron Farrugia ma weġbux 67 mistoqsija parlamentari kull wieħed. Skont il-proċedura, il-membri għandhom 3 ijiem ċans biex wieġbu għal-mistoqsijiet li jsirulhom fil-Parlament, b'ħafna minnhom jirritornaw lura 3 ijiem wara u jgħidu li l-informazzjoni għadha qed tinġabar u se tingħata fil-jiem ta' wara, li ma' informazzjoni tispiċċa qatt ma tingħata. L-editorjal ta' Times of Malta ħareġ kritika dan in-nuqqas tal-membri Laburisti u anke tal-Speaker tal-Kamra Andrew Farrugia li suppost jassigura li dawn il-mistoqsijiet jiġu wieġba. Għalkemm il-ħtija kollha ma jitfaħħiex fuq Andrew Farrugia hekk kif l-editur jgħid li mhix wisfax li meta wieħed jikkunsidra li l-Gvern Laburista kemm il-darba għażel li jaħbi ċertu informazzjoni. Fil-fatt ġie notat kif il-membri Laburisti mhux l-ewwel darba li għażlu xi wieġbu u oħrajn li jagħtuhom il-ġenb minkejja li jkunu mistoqsijiet direttament dwar id-dekasteru tagħhom. L-editur jagħlaq billi jgħid li l-iktar żewġ affarijiet importanti għal governanza tajba, jiġifieri trasparenza u responsabilità politika, qatt ma nataw wisq importanza mill-Gvern ta' Robert Abela.